Uma bosta fil-komunità Maltija li jafu isem Joe Apap, iżda oħrajn forse ma tantx jafu dak l-isem. Iżda żgur li jiftakru din il-kanzunetta. Ħanaraw, Joe. Dak xinu, ta' minu, dak il-ħelu kangaru. Dak xinu, ta' minu, dak il-ħelu. Ja bez ferħan, min ħajr serħan, għal-bettura, tal-pjanura, iġor miħo, jizzajt tiħo, dak xinu, dak kangaru. Kanzunetta li li toħodni l-ura jinkin għadni zaħira, infatti kont għadni għawdex l-ewwel darba li smajta u ma kontx naf minn qed ikanta. Imma interessanti wkoll li għawdex hemm konnessjoni wkoll ma' dil kanzunetta għaliex proprju f'idejja. Għandi il-ħjiel li tak Monsinjur Michelan Ciapa biex tikteb din il-kanzunetta. Għajdilna aktar dwar l-oriġini tal-kanzunetta. Ok, din meta rċevejta, din naħseb għal-miliet rċevejta din il- bitċa karta li jem fuq dak xinu ta' minnu u jem ġitni dik l-edija li forsi nam il-kanzinetta minna u batt il-kiterra bdejt. Bdejn hekk għax ħalli namlu pala marċu u iżittilha xi ħaġa jien u ħarġet il-diska kangaru. U sal-lum għad mi saqsuni, l-bira stess mu tamt għadda xenti konċert zaħir, kangaru, kangaru. Infatti, għafuk bħala ġow? Ġow għapap il-kangaru. Kifatt il-komunità Maltija unek mod partikolari fi New South Wales għafuk sew ġow. Għajdilna aktar dwar l-involviment tijek fil-komunità minn barra wirjiet mużikali u koll. Iva, jina meta għamiltin il-kanzunetta, kont li ġeja innindu forsi dak il-15 sena, ma banda tal-familja kelli tu zew ċaħwa miegħi u oħti tkanta. Mbagħad jiena bdejt nagħmel fil-80s bdejt nagħmel il-one man band li it wasn't fashionable in those days, imma that was something that I really enjoyed doing. Fil-fatt għadni sal-lum inkanta f-restaurants u namil shows as a one-man band, you know? I love it. Għajden naftit dwar l-istorja tal-immigrazzjoni tijek? Ok, jina pal ma semmet before l-missiri mis-xara għawdex, ommi għanda connection Malta u għawdex, il-nanna mil-belt Maltija u il-nannu mir-rabat tawdex. Kull naħamela għandek. Iva, kellum minn dawk li kienu jafu tal-antik, fil-pjazza tok kien hemm hotel jisim għal-Hotel Victoria kienet tagħhom. U hekk iltaqgħu. So imma missier ġew fil-1939, just before the war, u ommi kienet jilgħu minn 1926. Jiġi ġittha xi 4 snin, 5 snin. Jiġifieri iż-żewġu għaw. St. Mary's Cathedral għaw Sydney u jina aħna niltaqgħu sabaħwa u tulidna wkoll l-Awstralja. Is-sinti fil-karra mużikali tiegħek għandek żewġ albums nistgħu ngħidu l-ewwel wieħed l-iħrixt fejn għandek il-Kangaroo. L-ewwa tal-mużika li kelli tnaxxu l-kanzunetta oriġinali fuqha inclusive of the Kangaroo iva. U issa propju f'dan iż-żmien qed tniedi album ieħor. Għajdilna aktar dwar dan l-album. Okej, dan l-album li għamilt huwa spirituali. Tajt, kif ġik dik li tmur fuq dik il-naħa tal-dan ix-xogħol? Jiena u l-mara u jien nagħmlu scripture fil-public school, nagħlmu r-reliġjon, it-tfal tal-Katlik, u wkoll nagħmlu prayer group. Jiena nagħmlu prayer group dan l-aħħar kważi 10 snin. U bdejt meta tisma' il-kelma tal-la daqsxejn fil-fond iktar. Bdejt niktib xi ħaġa religjuż. Inni dawn l-aħħar forsi 5 snin niktib songs oriġinali, spiritwali. U mbagħad ġietni l-idea li nagħmlu CD li fil-fatt għandna kemm ħriġdien jismu Jesus You're the Way. Dawn hemm 14 kanzunetta li miktubin minn istess, il-kliem u l-mużika. Fis-stil tiegħi ħafna li huma tal-widna u li sissa li xtrawa qed jgħidu li it's very catchy.
So I hope it goes well. Infatti l-istil ma li tisma l-mużika ta' dan l-album il-ġdid mill-ewwel tmur lura nistgħu ngħidu għall-album tal-Kangaroo. Għax tħoss li huwa dan huwa Joe Apap. That's right. Għax kulħadd jikteb l-istil tiegħu. Xi tħoss għatlik inti u l-mara tal-mu ġifieri l-iskrittura fi skejl pubbliċi. Xi tħoss ma meta tiġi biex toħroġ album bħal dan, l-ispirazzjoni, minn fejn toħodha biex tiktubhom dal-kanzunetti għax wara kollox kif għattin tridhom tal-widna, tridhom kaċi. Iva, jiena taf sit li nkunu t-nisemgħu forsi xi ħaġa jew nagħmel xi reflection f'dawn il-pre groups. U tiġik xi qedija ta' xi ħaġa, mmur id-dar, nkun hawnhekk id-dar u nibda niktib xi ħaġa. Usually tibda forsi title. Għandi song we are the children of God, you know. We are the children of God. We like to sing out loud. Gathered together here as one. We are the children of God. You know, tal-widna għandi kor ta' tfal ikantaw miegħi u il-produzzjoni tagħha professional għax użajt wieħed jismu Anthony Vadala, he's a very good musician and arranger. U fil-fatt li sissa li ġie qegħdin jgħidu li xtrawa li palmat tal-widna catchy and qegħdin jgħalmu anki tfal iż-żgħar. Infatti xintismaħom dal-kanzunetti, Joe, huma kanzunetti li t-tfal se jridu pjaċir jitalmu għaliex huma sempliċi fl-istil tagħhom, ma sempliċi ferm. That's what we hope. Dik kienet l-udjenza li kellek f'moħħok. Main audience. Għax aħna palma tafu jiena għattilkom li t-tulitta l-Awstralja, imma l-ġenituri tagħna ġew minn Malta, ma ġabu xejn magħhom, il-fidi biss ġabu. Il-fidi. Il-ħwejx li kellhom fuqhom. Il-ħwejx li kellhom fuqhom. So aħna id-dmil tagħna li nkumplu b'din il-fidi. E kif tħares li l-komunità Maltija ġew l-involviment tiegħek matul is-snin, rajt il-komunità vibranti fi snin mgħoddija. Komunità li issaq tissir aktar anzjana. Kif tħares lejn l-involviment tal-komunità Maltija? Well, din hi fil-fatt one of the reasons li ktib din għandi din is-CD. You have to change. Tibiddil for the times, li avolja l-lum, you know, madni żgħir. In my mind, I am still young and I want to still feel young and write young so that people will enjoy the music. That's the main thing. Joe, jiena nirringrazzjak ħafna tal-ħin tiegħek illum. Nawguralek għal dan l-album il-ġdid u nawguraw li nerġgħu inkomplu nisimgħu aktar b'Joe Apap, mhux biss il-Kangaroo, imma b'aktar kanzunetti tal-istil magħruf sew ta' Joe Apap. Thank you, grazzi ħafna.